All right. Antonello Bella jisellmilkom u jilqakom għal program Verdett Finali. Matul dan il-program illum serin nanalizzaw sew il-Coppa Amerika kif ukoll il-kummenti tiegħi fej jirrigwarda il-finali bejn l-Italja u l-Ingilterra minn UEFA Euro 2020. U la qed insemmu il-Coppa Amerika għanna maħna kif għedin taraw l-Mark Schembri li matul dan ix-xar kien qiegħed ukoll jieħu ħsieb jaġġornana fuq dak kollu illi kellna x'naqsam ma' dina il-kompetizzjoni illi kellna fil-Brażil u li ntrebħet appuntu mir-rivali eterni tagħhom l-Arġentina. Mark, l-ewwel nett kif inti nsellimlek? Mela, nagħti il-lejla tajjeb lilek u l-segwaċi kollha tagħna. Jiena ninsab ngħidlek il-verità jiena kuntent illum wara r-riżultat tal-bieraħ. Ma ġifieri il-ħajja titkompli u fis-sens looking forward li jibdew il-kampjonati domestiċi, il-Premier, is-Serie A, insomma, u l-futbol fuq livell ta' klabs li jiena nammetti li nħobbu ħafna iktar. Eżattament, u nixtieq ukoll noħdi l-okkażjoni biex ngħidlek proset tal-biċċa xogħol impeccabbli li għamilt matul dan ix-xahar fejn żammejtna b'mod aġġornat ukoll fuq dak kollu li kien qiegħed jiġri fin-naħa l-oħra tad-dinja nistgħu ngħidu. Grazzi u li għamiltu bil-qatt. Nammetti li kienet l-iktar esperjenza li ħadd pjaċir nagħmel s'issa. Ġifieri. Eżattament. Mela, ħalli nagħmlu naqra il-samerita ser konna fil-programm tal-lum, ser nibdew b'Mark fejn ser tina ħarsa ħafifa fuq il-Coppa Amerika u dak kollu li rajna speċjalment fil-finali ta' tmiem il-ġimgħa li għaddiet u mbagħad naħseb immorru għal dak il-mument li hemm ħafna li qegħdin jistennew kien hemm min anke bat lil messaġġi stennejnik ġej il-bieraħ wara l-finali imma jiena kont diġà fżajtkom illi il-post-match rent li nagħmel is-soltu ser nitrasferja appuntu għal dan il-programm tal-lum. Biss ejja nħallu l-mikrofonu fidejn Mark ħalli jgħidilna ftit fuq l-impressjoni tiegħu fuq il-Coppa Amerika li kellna dan ix-xahar u ħanibdilek bl-ewwel argument jien Mark sa fl-aħħar Messi irnexxielu jirbaħ tazza mat-tim nazzjonali tiegħu u kif rebaħa prattikament dak li m'għamilx 11 sen ilu mal-klab tiegħu Barcellona irnexxielu jagħmilha mat-tim Arġentini ġifieri li jolli jittazza fl-art tal-akbar rivali tiegħu. F'dan il-każ ovvjament l-Arġentina l-Brażil. Mela, naħseb komplessivament l-unu li rebħu l-Arġentina li għalihom bħala tim kien l-ewwel wieħed fit-28 sena, ġifieri l-aħħar wieħed kien fl-1993. Naħseb kien suċċess meritat u kif qed tajjeb inti ċ-ċirasa fuq il-kejk kienet il-prestazzjonijiet li kellu Lionel Messi. Lionel Messi sa fl-aħħar wara ħafna attakki sak tgħidilhom ġusti jew mhux ġusti, kulħadd jaf li huwa plejer kbir, irnexxielu jirbaħ it-trofew mal-Arġentina u rebħu bi-stil għal raġuni li huwa kien it-top assist man b'5 assist u kien involut f'9 goals li skurjaw l-Arġentini. Kull minnu dilettant tal-futbol, speċjalment il-futbol internazzjonali, final l-Arġentina u l-Brażil, hija ekwivalenti għalina għal dik li għalina l-Maltin bejn l-Ingliżi u t-Taljani. Ġifieri. Ngħid l-Arġentina kienu xi ftit sfortunati fil-bidu fis-sens li din il-Coppa Amerika kellha ssir f'pajjiżhom flimkien mal-Kolumbja, ma mbagħad l-ewwel lil Kolumbja ma ħallewhom xi parti ma ħallix issir hemmhekk il-Federazzjoni Sudamerikana minħabba l-inkwiet politiku li kien hemm u mbagħad minħabba l-każijiet tal-pandemija sfortunatament laqas l-Arġentina ma setgħu jospitaw għax kellhom jospitaw flimkien. Biex imbagħad
finalment lejn it-tmiem kellha tittieħed deċiżjoni li issir f'pajjiż ieħor u saret fil-Brażil. U għall-Brażil ma nafx jekk hux konċidenza jew le għalihom wara li kienu diġà tilfu final tat-Tazza tad-Dinja għaskapitu tal-Urugwaj f'darhom fil-Maracanã jekk min isser żball fl-1950. Sfortunatament mal-ikbar rivali eterni għalihom tilfu din il-finali. Il-Brażil f'din il-kompetizzjoni ta' min jgħid li kienu l-iktar tim li skurja gows, 12 gow, u faċċaw l-Arġentina li ma tilfux logħba. Okej, rebħu 5 minnhom u 2 l-oħra ġew fid-draw. Jiġifieri meta inti tħares lejn iż-żewġ timijiet li labu fil-final naħseb li kienet final meritata. Kienet duell bejn Neymar u Lionel Messi li fil-partita perse deret ħbiberija ta' bejnietom li kellha tiġi deċiża b'gow wieħed, il-gow ta' Angel Di Maria li kienet jibda t-tieni logħba mill-bidu jekk min isir żball f'dan it-turnament u ngħid li kien gow li naħseb kien xi ftit żball ikraħ tad-difiża Brażiljana li minkejja l-attakki tagħhom għax kellhom l-okkażjonijiet tagħhom ma rnexxilhomx isarfuhom f'goals. Mbagħad logħba futbol tintrebaħ bil-goals u meta jkollok it-tensjoni ta' finali iktar ma jibda jgħaddi l-ħin. Taf li qed tilab ġodarek, anzi ma kinux bil-partitari għax kieku kienet tikber iktar il-pressjoni, mhux għax ma kienx hemm ta' ġifieri. Imma naħseb li meritatament marret għand l-Arġentina. Ta' min jgħid ukoll li l-Arġentina anke kisbu l-ikbar żewġ rebħiet fit-turnament bħala marġini ta' goals, ġifieri naħseb ix-xettru ta' Champions jistħoqilhom li ħajżommu ħadd 3 snin li ġejjin għax issa jmiss fl-2024. Kien hemm xi sorpriża li forsi laqtitek iżjed minn oħrajn minn din il-kompetizzjoni? Il-fatt li nammetti li l-Peru waslu sas-semifinali ma stennejtiex, ħankun onest miegħek. U mill-ġdid rajna prestazzjoni tajba mill-Kolumbja. Kolumbja ukoll waslu sas-semifinali u xejdulu u kienet okkażjoni ġifieri fejn uraw li għandhom plejers ta' klassi li mhix ħaġa ta' kombinazzjoni. Dana. Tajjeb wis, mela l-ewwel partita tal-programm tintemm hawnhekk ibqu magħna li wara din il-waqfa qasira ħafna ta' pubbliċità ser immorru għal kummenti tal-finali bejn Italja u Ingilterra. Mela, niskużaw ruħna kellna ftit ukoll problema teknika, affarijiet li jiġru meta nkunu qegħdin ukoll live ukoll dawn huma l-ewwel ftit programmi li qed nagħmlu fuq streaming għal daqstant qed nitalmu ċertu affarijiet, imma insomma merħba lura għat-tieni parti tal-programm Verdett Finali fih jien Antonello Bela u Mark Xkembri kon qegħdin niddiskutu il-Coppa America, il-finali li kellna s-sibt li għadda bejn
Brażil u Arġentina kif ukoll issa il-moment li ħafna minnkom kontu qegħdin tistennew żgur mhux forsi il-kummenti tiegħi rigward il-finali ta' UEFA 2020 finali illi intrebħet mill-Italja għaskapitu tal-Ingilterra. Fil-fatt ukoll qed nara xi kummenti fuq is-sound li okay, don't worry, suppost is-sound issa solvejna l-problema. Insomma, minn fejn se nibdew? Ħalli ma ntawlux ħafna. L-ewwel nett proset il-partitari tal-Italja fil-fema tiegħi u anki ukoll nista' nikkonferma minn Mark stess jista' jikkonfermalkom ukoll dan qed ngħid jiena jekk kien hemm tim li fil-bidu tal-istaġġ tal-UEFA 2020 kont qiegħed imbassar li se jkun fost il-favoriti bla dubju huwa l-Italja illi naħseb all kienu l-aqwa tim li kien hemm fil-kompetizzjoni. Biss ikolli nammetti illi l-partita tilifa Southgate u se nispjega l-fejn tilifa Southgate. Veru l-Ingilterra bdew tajjeb, passaġġ perfett ta' Trippier, jiskurja xogħol wara ġiex minuti bidu fej ħadd ma stenna. Iżda mbagħad l-approach li ħareġ bih il-coach Ingliż fil-logħba kien wieħed diżastruż, diżappuntanti, prattikament għamilna logħba sħiħa. U għaw se nitkellem bħala partitaru tal-Ingilterra. Nistennew l-attakki tat-Taljani nilabu l-katenaccio. U mbagħad biex taxxaqa minn flok morna t-tieni gow għamilna bidliet totalment difensivi fejn inqalaw Declan Rice u Kieran Trippier u daħlu Bukayo Saka u Jordan Henderson li fil-fatt kif bdejn kont qed nara l-logħba mhux ħabib tiegħi. Iżommu mal-Ingilterra kif rajna l-Saka ħireġ bdejdu Bukayo Saka, aħna konna nistennew li ħanaraw li xi Jadon Sancho jew lil xi Marcus Rashford joħorġu u eventwalment forsi jafsu ftit ieħor biex l-Ingilterra ġib il-gol tar-rebħa u nevitaw il-nofs jew il-penalties. Sfortunatament dan ma kienx il-każ. Il-logħba baqgħet sejra sal-penalties addirittura u ironikament Sancho u Rashford daħlu tard, Southgate daħħalhom għal-penalties u tnej li huma fallew għalkemm ikolli nistqar magħkom illi Rashford tkessaħ flotti tal-penalty tiegħu u ġara li ġara il-penalty fallih bħalma fallih ukoll ironikament Sancho u Saka. Komplimenti għall-Italja, rebbieħa mistħoqqa, jiena wkoll fuq nota personali kolli ngħid li ninsab kuntent mhux biss għal players tal-Inter Alessandro Bastoni u Nicolo Barella iżda wkoll għal Roberto Mancini, il-coach ta' l-Italja illi naħseb li issa għalaq ħalq dawk il-ħafna kritiċi, speċjalment naf li Mark forsi mhux se jaqbel miegħi sezzjoni ta' partitarji ta' Juventus illi kienu jgħidu li Mancini mhux coach, Mancini mhux rebaħ. Għal wieħed nammettijien għal-bieraħ li s-Summani, ġifieri. Rebaħax l-Inter kellhom il-penalitajiet u għax il-City kellhom il-flus, naħseb illum ta' risposta kbira lil kulħadd. U nagħlaq billi ngħid żewġ affarijiet. L-ewwel nett laqatni ħafna il-fatt illi alright, feraħ mat-tim Mancini, imma l-iktar li rajtu jifraħ ma l-ikbar ħabib tiegħu Gianluca Vialli u fil-fatt għandi wkoll xi ritratti ta' Mancini u Vialli bit-tazza li veru ġbunu li nħoss li huma mistħoq Vialli għadda minn burraxka tal-kanser u ma rridux ninsew li Vialli meta kien ikkowċja b'suċċess ġewwa l-Ingilterra. U kif ukoll nixtieq li anki fisem it-tim kollu ta' Antonello Sports Blog nikkundanna bla rażan l-attakki razzisti li saru fuq Saka, Rashford u Sancho minn l-istess partitari Ingliżi fit-tmiem il-logħba x'fallew il-penalties. Ħadd m'għandux jaħti minnhom, forsi naqra żejra Rashford għax tkessaħ. It-tort huwa kollu ta' Gareth Southgate illi wkoll ammetta illi żbalja l-approach tal-logħba. Jiena ma nafx Marka kandu xi domanda xi saqsina. Li kont se nirremarka minn dak kollu li qed huwa li għal darb'oħra t-tim nazzjonali Taljan għam fil-mument ġust, jiġifieri wara li fl-1982 reputtazza tad-dinja wara fl-Italja kien għaddej l-iskandlu tal-kalċo skommesse
li rejet il-futbol Taljan għamlu l-okkazjoni u rebħuha. Fl-2006 iktar reċenti kulħadd jaf x'termot kien hemm l-istorja tal-Calciopoli li minix ħanidħol fiha mill-ġdid il-plejers għamu għall-okkażjoni. Id-darba naħseb illi mhux tal-li kien hemm każ wieħed, tal-li kien hemm tnejn għax l-ewwel Italjani m'għaddewx għat-tazza tad-dinja b'32 tim li huwa xi ħaġa diżappuntanti ferm li ma tantx ngħid għalija insegwi t-tim nazzjonali Italjan niżlet li tajjeb. U t-tieni ħaġa illi tgħid li l-pandemija raqtet id-dinja kollha veru, imma meta tqis li t-tieni pajjiż mill-qud wara ċ-Ċina prattikament kien l-Italja u nafu xi xaddiet speċjalment l-Lombardija, kemm imbagħad infirxet mal-kumplament tal-Peninsula Taljana. Naħseb l-isbaħ regali setgħu il-plejers jagħtu lill-poplu Taljan u lill-paramediċi kollha li ħadu ħsieb f'dak iż-żmien diffiċli li sfortunatament għadna għaddejjin minnhom u jalla ma jdumux ma jgħaddu minn fuqna ġifieri. Meqbija jiena fraħt ħafna li via li minkejja l-bura xkali għadda minnu sfortunatament għaddu dej minna rebaħ din il-tazza u nammetti li jena bħal Juventin il-biraħ Mancini ġifieri urina li huwa coach li huwa viżjonarju li kien kapaċi jaqra l-logħba ma qatax qalbu stenna sakemm tgħaddi l-furja Ingliża li prattikament damet 40 minuta. Imma l-aħħar 5 minuti tal-ewwel taqsima kien sinjal ċar li l-Taljani se jqumu u anke għażekka s-sostituzzjonijiet hemm juri u meta mbagħad daħħal il-Cristante id-deret tim beda joqgħod jekk kont jien f'nofs il-ground. Ew ma ninsux naf li forsi f'idnejn il-Milanisti u fajnejhom ma tantx ħadd idher sabiħa, imma Donnarumma li għandu medja li jilqa' penalti minn kull tlieta naħseb il-bieraħ wera wkoll il-klassi tiegħu fil-lasta. Jena ngħid Fil-fatt Donnarumma wkoll rebaħ l-unur ta' l-aqwa player tat-tournament. Din se tkun domanda interessanti u naħseb nieħu spunt li ser nistaqsu lil mistieden illi ser ikollna nhar il-ħamis li ser ikun qed jirrappreżenta l-Italja fil-programm l-intervista li huwa ħadd ħlief l-attur popolari u partitarju milanista fuq kollox ħabib tiegħi u anki ta' Mark Clayton Zammi tiċċomba li minnu nixtieq insellimlu. Sellimlu ħafna. Dik se tkun waħda mid-domandi jekk qed forsi segwi l-programm tal-lum li ser insaqsik fuq Donnarumma li wkoll naħseb illi kien ħaqqu jirbaħ l-lum. Issa l-mistoqsija tiegħi teqpa' hawnhekk, allura kif it-Taljani rebħu Euro li rebħuha kontra timijiet meqjusa u l-kampjonat Taljan jibqa' li hu. Hemmhekk tidħol fiċ-ċar li l-problema mbagħad tiġi fost affarijiet oħra mhijiex biss li hija fil-finanzi tal-klabs, hemm klabs kbar bħal huma l-Inter, il-Juventus, ir-Roma, l-istess Milan, is-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom mhijiex ideali bħalissa u mbagħad il-Covid komplet tara l-affarijiet u forsi xorta neqpa' nsostni li il-talent Taljan għandu iktar jibqgħu jibżgħu għalih. Mhux ħannieħu eżempju klassiku il-bieraħ Verratti kien wieħed mill-plejers li rebaħ din it-tazza u sal-ġurnata tal-lum għadu ma labx logħba fis-Serja A. Ġietu tajba li minn mal-Pescara fis-Serja B. Mbagħad ħaduh il-PSG imma setet ma ġietx u naħseb li ma' żmien kien hemm plejers oħra li ntilfu l-istess Milan u Rona li meta neħħu il-Locatelli kellhom għal ftit żmien il-Berardi, ġifieri il-klabs kbar Taljani, speċjalment issa f'dan il-mument iridu jibżgħu iktar talent żagħżugħ sabiex l-onet igawdu huma. U t-tieni ħaġa jkun il-fulkru tat-tim nazzjonali tal-futur. Taljani li fl-opinjoni tiegħi bagħtu ħafna mill-lat ta' striker, sfortunatament Ciro Immobile ma tantx rajtu qabad irkabtu fl-ebda logħba mis-seba'. U Bellotti daħal bħala sostitut. Kważi nazzarda ngħid kważi aħjar ħal Quagliarella, Avoni għandu 38 sena. Imma nittama li din il-problema tissolva sa ftit ta' xhur oħra. U rridu naraw se jagħmel Chiellini. Fuq spunt li nagħlaq bih forsi mbagħad ngħaddi il-kelma lilek. Kun interessanti ferm jekk fit-tazza tad-dinja li jmiss l-erba' timijiet li labu l-bieraħ ġifieri l-Arġentina u l-Brażil. U Taljani u l-Ingliżi
jaslu sa semifinali mbagħad minnhom u laqwa jħawel għax kun vera kieku tazza tad-dinja klassika. Kif dejjem nettamaw li dejjem tkun. Għax meta tkun barra il-kontinent Ewropew naraw ftit blenti differenti. Nammetti għal-inqas di punto di vista personali tiegħi. Eżattament, u nalaq ukoll b'dil-aħħar aħbar l-Arġentina, anzi l-ġurnal Arġentin Ole, issuġġerixxa illi tintlab is-Supercoppa Maradona bejn l-Arġentina u l-Italja li fil-fema tiegħi ma tkunx idea ħażina. Naqbel miegħek. Biss il-programm tal-lejla jaqaf hawnhekk, l-appuntament tagħna ser ikun għal nhar il-ħamis fid-9 tal-programm l-intervista fejn kważi nista' nikkonferma wkoll il-panel li se jkollna li se tkun panel li żgur m'għandha bżonn ebda introduzzjoni. Kif qed ngħidilkom għaċ-Champions Italia se jkun hemm Clayton Zammit, l-attur popolari fost produzzjonijiet bħal Ħbib u Edewa u Division 7. Għall-Ingilterra l-finalisti tal-liefa ser ikollna l-DJ u preżentatur Nathan Darmanin, minn Nate Frank Androssi, u għal Spanja ser ikollna attur u nistgħu preżentatur ieħor tal-programm xanna wkoll programmi virtwali bħal Tech Talk, Luca Lorenzo li huwa l-partitarju ta' Spanja għal daqstant nhar il-ħamis fid-9 nissuġġerilkom biex tinaqdu magħna għal programm l-intervista li huwa preżentat minni u li fih ukoll Mark jagħti biċċa xogħol sew minn wara l-kwinti fejn ovvjament ikun hemm bżonn jgħinni naqra fil-skript tal-programm il-Mark insibu spalla tajba. Dak kien kollox minnaħa tiegħi u minnaħa ta' Mark għal-lejla. Ovvjament komplu segwu l-kontenut kollu li qed intukom fuq il-netwerk tagħna, għada jkollna l-aġġornamenti fuq il-logħba Hibernians Flora tal-in mill-UEFA Champions League u mbagħad mill-erba' l-qudiem nibdew il-build-up għall-Grand Prix tal-Gran Brittanja li se jkollna fejn tidħol Formula 1 f'Silverstone. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-kumplament tas-serata tajba u ħudu ħsieb.